fl ewwel wilkend ta' tar-randan ta' din is sena ħna l isfijiet eh, ta' Malta għawdex, eh, id-deċidejna natu li l-poplu tana it-tra pastorali. Eh, it tema jew is ta' di l-itra huwa sempliċi ħafna li stedina li dak li kun jilqa lil-Marija fid-dar tiegħu l-okkazjoni ok hija l-erba anniversarju mill kwadru Aziz u Meqjum tal-Madonna ta' Pinu li hemm fis-santwarju tagħha ġewwa Għawdex. Ħafna Awċin u ħafna Maltin iżuru dan is-santwarju jitolbu l-interċessjoni tal-Madonna. L-istedina hija propju dik li għamel Ġesu minn fuq is-salib meta il Ġwanni jgħidlu dinja ommok. U lil maria jgħidilha dan wibnek minn dak il-ħin id-disċiplu ħa l-Marija għandu, fid-dar tiegħu. U aħna qed nagħmlu l-istess lill poplu Malti Wawċi. Nifmu li Marija li lil Ġesu magħha meta inti tistieden lil Marija tidħol fid-dar tiegħek, Marija se li lil bina bħal mamlet fit-tiġ ta' kana kienet mistiedna ji kien mistieden magħha Ġesu għaddirittura Ġesu mbagħad il-ħbib tiegħu l-ewwel dixxipli tiegħu u nafu li kienet xortijom għal-menu, għal x dawla rajjes fil-laqa taħħom ma ġesu fil-miraklu l ewwel sinjal li għamil ġesu eh, li l-ilma sar imbit eh, mux bis ħelsu minn kwistjoni diffiċ li ħafna imma raw il-glorja tal-mulej. Marija iġġib il-ġesu għalix ġesu faċli u koll jitħol fi djar taħna, għandu l-ħer li jikun fi djar taħna. Memx fejn inkunu fl-ordni biex jitħol għanna ġesu, għansi il prezenzatiju tiju iġib l-ordni fil-ħajja taħna. Niftakru xaħamel mażakkew, għallu il din il-ħelsien, il-salvazzjoni daħlet ġo din id-dar. fid kella fi d-dar taġajru, fej il-tifla il-sena mejta, ġesu daħal u ġab l il-ħajja. Ħajja ġdida, Ġesù ma jiddeja xie mal-midinbin, u għallura edin f'kumpanija tajba lix musa jiddeja jieġi f'i d-djar Marija u Ġesu għandhom esperienzi li għahna neħxu għom ta' kull Għandhom l-esperienzi ta' diffikultajiet ta' minn ma jifmek Ġesu għem minnom anke għawlu li kienet jitlef moħu. Għajruħ li sakranatzu u li għamila mal-midinbin. Għamila maħna għax ġesu ħabna anke meta konna korroħ, u blimħabba tiju għamilna zbiħ. Nishtiq li f'dan ir-randan namlu ħilitna biex fid-djar tana inkomplu nuru d-devozzjoni tana lej il-Madonna, lej ġesu msallab, u nistidinkom biex anke nipreparaw għal-festi gbar tal-ġimam għazza billi nersu lejn il-kelma ta' Alla u lejn il-sagramenti. Nauguralkom il-qalb mixja sabiħa tar